Il-Prim Ministru Roberta Bella tibqa' jinsisti li jiddefendi l-vot laħa kontra kwalità ta' ħajja aħjar għall-poplu kollu. Dan meta jum wara li oħra ta' persuni qed isibuha diffiċli biex jgħaddu minn xahar għal ieħor bil-prezzijiet li iktar ma jmur iktar qed jiżdiedu. Eżatt wara dan il-vot fuq il-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar l-għolja tal-ħajja, Net News stenna li l-Prim Ministru ħireġ mill-Parlament u staqsejnieh għalfejn ħa dan il-vot biex spiċċa jattakka l-Partit Nazzjonalista lilu għal dawn l-aħħar snin jirsisti għal il-poplu ma jibqax ibati mill-effetti tal-għolja tal-ħajja. Prim Ministru għalfejn bqajt insisti li tivvota kontra l-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Li ma mozzjoni tirreferi għalek? Tal-għolja tal-ħajja. Nittaba li taf xi votajt. Ma l-Partit Nazzjonalista għandu kredibilità biex jitkellem dwar l-għolja tal-ħajja. Il-poplu Malti Wawċi qed ibati mill-għolja tal-ħajja li. L-importanti huwa li nitkellmu politikament u bis-sens imma. Net News baqa' jistaqsi jekk għalih hix importanti l-ħajja tal-poplu u l-bżonnijiet tan-nies. Il-poplu qed ibati mill-għolja tal-ħajja mistoqsija sempliċi ħafna qed nagħmellek. Huwa li meta nkunu qegħdin f'din il-Kamra tar-Rappreżentanti kulħadd jagħti l-fema politika tiegħu, però tagħmilha b'rispett lejn l-istituzzjoni. Mistoqsija għal darba darbtejn għalfejn ivvota kontra din il-mozzjoni importanti u għażel li ma jwieġibx u minflok qabad u telaqlem. Għamilna ħafna u ħafna iżjed milli jagħmel kwalunkwe gvern ieħor madwar id-dinja. M'għandniex xorta tibgħati ġifieri ma ħadd tagħmel xejn għal dan. Kellek għalfejn tivvota kontra din il-mozzjoni. Apparti li Roberta Bella u sħabu votaw kontra l-mozzjoni li preżenta l-Partit Nazzjonalista bi proposti favur il-ġlieda tal-għolja tal-ħajja f'pajjiżna, l-istess gvern ressaq għattini qari l-abbonds li se jnaqqas id-dritt taċ-ċittadini li jitolbu li jkunu jafu l-verità kollha permezz ta' inkjesti maġisterjali.